Kif kien mistenni Mario De Marco waħdu sottometta n-nomina tiegħu għal Vici-Kap affarijiet tal-Parlament tal-Partit Nazzjonalista. U għamel dan ftit minuti biss qabel is-satejn ta' wara nofsinhar, meta għalqu n-nominazzjonijiet. Biex jiġġustifika milu De Marco qal li mexa ma' tradizzjoni li jħalli għall-aħħar ħin bħalma għamel fin-nomina ta' kap tal-Partit. Fil-verità jidher li dan kien kollu maħsub għal fatt li De Marco kien għamel kundizzjoni li biex jikkontesta din il-kariga kellu jkun waħdu. Jidher li talba tiegħu intlaqet għalkemm mhux nieqsa minn ċertu riservi għaliex qabel ma tefa' n-nomina tiegħu De Marco fil-viċinanzi der l-eks Ministru George Policino li kien lest biex jitfa' n-nomina tiegħu għall-istess kariga ta' De Marco. Sa dan it-tant dan ikompli jikkonferma dak li qal aktar qabel is-Segretarju Ġenerali Paul Borch Oliver li l-kariga ma kienx se tkun vakanti. Jidher li b'din il-mossa De Marco rnexxielu jakkomoda lil dawk fil-partit li jappoġġjawh u li jippreferu li jkun fit-tmexxija biex jiddefendihom fil-konfront ta' dawk li jappoġġjaw lil Busuttil. Għall-kariga ta' Vici-Kap tal-affarijiet tal-Partit tefgħu in-nomina tagħhom Claudette Buttigieg u Beppe Fenech Adami. F'dan il-każ jidher li l-fazzjoni li tappoġġja lil Fenech Adami ma rnexxilix tipperswadi lil Claudette Buttigieg milli tirtira n-nomina tagħha. Għalhekk fil-votazzjoni għal ħatra ta' Vici-Kap għall-affarijiet tal-Partit mistennija taqtija sħiħa bejn iż-żewġ gruppi peress li Buttigieg hija meqjusa qrib dawk li appoġġjaw lil Simon Busuttil, waqt li Beppe Fenech Adami huwa assoċjat ma' tradizzjonalisti u konservattivi tal-Partit Nazzjonalista. Bit-tliet kontestanti għaż-żewġ hatriet ta' Vici-Kap jidher li l-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista issa se jkollhom jażlu mhux biss bejn il-front Busuttil u De Marco kif ġara ftit ilu fl-elezzjoni għal ħatra tal-Kap, iżda issa magħhom jiżdied il-front ta' Fenech Adami li żamm distak kemm minn Simon Busuttil kif ukoll minn Mario De Marco. Dan ikompli jikkonferma kemm dawn l-elezzjonijiet qed isiru purament għall konvenjenza.